Waqt il-ħin tal-aġġornament parlamentari, id-deputat Mexxej Laburista Anglu Farrugia fisser kif ir-referendum dwar id-divorzju inkwieta ħafna lill-Partit Nazzjonalista. Fost l-oħrajn għaliex Lawrence Gonzi ma jistax jeħles mill-pressjoni li qed jagħmilu l-eks kap Nazzjonalista Eddie Fenech Adami. Qed jgħid Eddie Fenech Adami illi ara kif ħatamlu il-vot insewħ tivvotaw xejn fil-Parlament. Immorru għal-elezzjoni mbagħad dak il-partit li jirbaħ mbagħad hemmhekk ikollu mandat li jressaq il-liġi dwar id-divorzju responsabbli. Anglu Farrugia deskriva bħala mhux aċċettabbli l-proposta ta' Eddie Fenech Adami, fisser kif fil-Kunsill Ġenerali Nazzjonalista kien jinħassew id-dell ta' Eddie Fenech Adami bid-diskors ta' Lawrence Gonzi ikun ikkundizzjonat minnu. Id-diskors ta' Lawrence Gonzi, illi għajt, illi fil-waqt illi wieħed jifhem illi għandu jirrispetta r-riżultat tar-referendum, dan ma jfissirx illi kull parlamentari m'għandux ikollu dritt li vvota skont il-kuxjenza tiegħu. Allura għalfejn mort għand il-poplu? On the first place,